Ir-rata tal-inflazzjoni għax-xahar li għadda niżlet bil-kważi 9% meta mqabbel ma' xahar qabel. L-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO qal ir-rata ta' inflazzjoni mkejla li jannar kienet ta' 3.2%, jiġifieri 0.4% inqas minn dik f'Diċembru. Il-prodotti tal-ikel baqgħu l-aktar li raw inflazzjoni f'Jannar l-aħħar xahar qabel daħlet fis-seħħ l-iskema ta' stabbiltà fil-prezzijiet ta' aktar minn 400 prodotti essenzjali tal-ikel. L-aktar servizzi li raw tnaqqis fl-inflazzjoni matul Jannar kienu dawk ta' trasport u l-komunikazzjoni. Skont l-esperti ekonomiċi fosthom tal-Kummissjoni Ewropea iżda mhux biss, l-inflazzjoni mistennija tkompli timmodera. Fil-fatt stmat li r-rata ta' inflazzjoni tinżel taħt 3% s-sena d-dieħla u ta' wara li jfisser 0.3% il-bot minn kif kienet imkejla r-rata fl-aħħar xahar. Il-Kummissjoni Ewropea kienet innutat ukoll l-intervent tal-Gvern biex żamm stabbli l-prezzijiet kollha tal-enerġija għall familji u anke n-negozji. Dan mhux biss bis-sussidju fil-kontijiet tal-enerġija, iżda anke fil-prezzijiet tal-fuels fejn dawn baqgħu stabbli u molewx sa minn Ġunju ta' 4 snin ilu.